Il-marati għaw, tejli fadi, inti jek possibli, xallejtu jmur, ma taf miex ix għedin għaddi jien, miex ix għedin għaddu għana l-familja u t-fall, inti ma konx t-feċar ejdu konsegwenzi, għallur inti t-tizzom u d-dimajnek jina, sinċerament, kemm il-darba meta niġi situazzjoni diffiċli, e għal-moment nħares fil-ġeb, u n-immaġina jem ġesu ħdejja, u n-nitolbu l-ġesu ġesu, ejni xandinejt. Ejni ħalli jmiss il-qalb tal-dak li jkun. Inti semmejt il-kompassjoni. Ma naqra jiena ngħid għalija jiena issa ma nafx. Imma naħseb il-midneb ma narax għaliex għandu joqgħod ifittex il-kompassjoni mis-saċerdot qiegħed nibdew minn hemm. Għax jekk jiena għamilt din il-ħaġa, din il-ħaġa u din il-ħaġa u jiena konvinta minnhom li huma dnub, x'kompassjoni rrid infittex? Jiġifieri jekk jiena naf li tisraq huwa dnub, jekk jiena se niġi ngħidlek isma' jiena sraqtek, m'għandix nistenna kompassjoni tgħidli li tgħidli għandek indiema ngħidlek iva u tgħidli x'għandi nagħmel biex impatti dak id-dnub. Imma mhux bħala kompassjoni li forsi mhux tgħid dnub hemmhekk naħseb dik tidħol li jekk jiena għamilt xi ħaġa ħażina, is-saċerdot jidħol ngħidu aħna fejn ma jesgħux. U ħajibda jgħajjet, mhix naħseb mhijiex il-linja ta' saċerdot, għax is-saċerdot jekk jiena ndimt mill-ħaġa li għamiltu qed nammet qed nistqarra, naħseb irid kemm jaħfirli u x'hekk. Eżatt, eżatt. U għattini mistoqsija riflessjoni li inti għamilt Pawlu, inti meta l-bindem għandu dak il-vizzju. Tajjeb li inti tgħid imma jiena għalfej speċi sejjer inqer. Hemmhekk il-wake up call, jiġifieri id-deċiżjoni, ikonna domħadix. Għax inti tittuħ deċiżjoni. Tittuħda deċiżjoni. U fil-fatt hemmhekk xi kultant jiġi li inti qisek qiegħed ħanejda mod tuża sagrament qisu xi ħaġa maġiku, ġifieri inti mort, tajjeb tak l-soluzzjoni bqajt se inti titti għafu tirrifletti u tgħid tisma' kieku din hija l-aħħar rara tiegħi. Jiena kif ħanqerra? Ħanqerra ġammur. Darba għaddiet li din riflessjoni u jekk inti minnaħa l-oħra ta' fid-djufija tiegħek kemm hija qawwija. Jiena bħalissa qed niftakar situazzjoni ħan biddel ħafrit, situazzjoni li kont qed nitkellem ma' persuna għalli fadi qed tgħidli xejn għalli għaxin minix ħanqer. Minix ħanqer għalli ġejt inkellmek biss. U jiena b'ċertu ħlewwa mħabba beda jikxef id-nub tiegħu qalli tgħidli xejn qalli għax jiena. Tajjeb dan id-nub ma nistax neħles minnu, ili snin marbut minnu. Ili snin marbut minnu, miegħu. Ċellinġajtu jiena. Tlu taf li inti għandek il-qawwa li tegħleb dak id-dnub. Għandek il-qawwa. U nħasad. Resaq l-sagrament ta' qrar. Ħala soluzzjoni. Raġa' ġi. Tajtu x'għandu jagħmel. Tajtu x'għandu jagħmel, tisfiri kont prattiku f'dak id-dnub qed l-isma ma tix tagħmel di, ma tix tagħmel di u tit tagħmel di. Tajjeb, fosthom hija li inti titlob bis-sejjeta. Dil-persuna bidlet u nħelset minn dak il-vizzju għal snin snin twal. Xi kultant ma jkunx dik il- u għandna l-Vanġelu ċar, Zakkew. Matteo. Ma dawk narawhom il-bot. Nimmaġina il-mara adulta, jiġifieri nimmaġina jiena dik l-esperjenza qawwija muru tidni b'xi żied. Ma naħsibx li marret u marret. Uret tfittex l-ġel, ma naħsibx. Tajjeb, xi kummenti? L-argument li għax għandi niqra bniedem bħali. Ma nifhimix. Aħna kultant nafdaw il-ħażen tagħna ma tal-familja u l-bib. Hija ħaġa kbira li tafdaħ ħtijiet tiegħek ma' saċerdot meta taf li ser jagħtik ferħ kbir.
U għawek nishtiq nikkommentak, ma jimportax Marija nista nikkommenta ftit. Mela, għax qegħdin nitkellmu fuq, tkellmuna fuq il-ferħ. Intom tafu li s-saċerdot li qarar. Ferħ jgħaddi. Ma tispjegaħiex. Bħalissa qed tiġini xena ta' festa ta' ħnina divina, naħseb kienet fil-COVID, intom kontu hemmhekk, tajjeb, ma kienx qed issir il-qudiesa, ma għalkemm ma kienx qed issir il-qudiesa l-iktar żewġ affarijiet importanti kienu l-qrar u t-tqalbin. M'għandni bżonn il-qudiesa, m'għandniex qed ngħid li m'għandni bżonn il-qudiesa, l-qudiesa għandna bżonn, ma kienx permessa li ssir il-qudiesa. U niftakar meta ftaħna l-bib dakinhar konna fil-parroċċa ta' Rendi kif ftaħna l-bib immaġinajna l-Ġesu jgħidilna mhux intom se jaħtulhom. Tajjeb, u daħlu. U jien għadni niftakar kull meta inqaddes il-qrindi nħares ftit fix-xellug tiegħi ferqat u għamilt sigħat sħaħ bit-tixjus. Bidmuħ nieżel. Għax Ġesu stess għalinna ferħ kbir iħoss fis-sema għal kull bniedem li jikkonverti s-salvu, immaġinaw, dik il-konverzjonijiet kbar. U jien għandur lejk inti li qed tisma' nifosilek ma tinsati l-Knisja. Għatih dal ferħ il-Missier Etern, għatih dan il-ferħ il-Ġesu, għatih dal ferħ fis-sema. Marbuta miegħek, kull ma trid huwa dak il-koraġġ, iva trid koraġġ. U nixtiqu li dal-lejla waqt li qed nagħmlu dal-fil-programm, intuk il-kuraġġ. U jekk forsi jdilek ma tqerru u hemm dnub waqt li qegħdin nitkellmu telha fil-wiċċ jew ilek ma tqerru qed tistħi u toqgħod tinkweta. Toqgħod tinkweta, mur. Tajjeb, mur u għajt isma' jiena ħa neħles minnu dew, baqsi jekk pum-pum, tajjeb, u kieku taf x'ferħ tħoss int. U s-saċerdot meta jara dik is-sinċerità, meta jara dik il-bidla, meta jara dik il-fiduċja, dik l-istqarrija. M'hemmx ħafna tul tat, m'hemmx għalfej toqgħod m'għandekx għalfej toqgħod tinkweta kif ħadd tgħidha, taqbad u tgħidha. Tgħaddi u tgħaddiha. Naħseb is-sigriet huwa wieħed illi qed tara ħajtek, inti bħalma qaltilna l-ewwel persuna li ċemplet. Ikollok dik il-wake up call, ġifieri inti tkun missejt ma' xi ħaġa, jew tkellimt ma' xi ħadd, smajt xi ħaġa, rajt xi ħaġa u di missitlek qalbek. Eżatt. Inti dak il-ħin taħseb ftit u rajt li iva jaqbillek wasajn il-mument issa tagħmilha u tħoss dak il-kuraġġ. Imma mbagħad ma tiridx. Ma trejċ t-istenna, għax jek t-għod t-istenna u t-għod taħseb, dak il-kuraġġ ħadd titilfu, għax jiġi x-xita, nu jgħod jgħidu t-xol, t-xorġa ta' tarġa ta' ma jgħabillex għat mur t-għod t-umilja l-lek il-nifsek ma s-saċerdot, un bacħaj għarax ħajajt bik il-saċerdot, mu speċjali ki kun jafek, rrin naħseb barra mill-ewel em biċtejnek, u ma naħseb tajba li t-erran saċerdot li ma jafekx. ċerta d-nubiet jek inti tkun tħossok daqshekk. Sa tiġi sa tħossu kar, għana se paħjar, t-muran saċerdot li ma jafikx. U tajjeb kif kont qed issemmi inti Marija, toqgħod taħseb ħafna. Satana biex tkunu tafu. Ix-xitan ħajjamel minn kollox biex lilek jikkonvinċik u joħloqlok argumenti. Meta tibda tgħid isma' qer ma nqerx, qejt hu qed tiddjaloga ma' Satana. Evitom dawk l-argumenti, kif tħoss dik il-ħaġa targumenta xej qed tisma' jiena, up, l-ewwel saċerdot li ħansib, jew kellha ħammur naqbad tup u neħles minn dan id-nub. Tiġini f'moħħi bħalissa l-esperjenza li ġrat lili, mela, ilu ftit snin da issa, sew. Kelli għamilt ħsieb għad tara daw bħal meta nagħmlu l-eżami tal-kuxjenza u l-estejt ħanqer hekk u hekk. U daw kont ma qerrejthom ġiem nitqarbin u ma nqerrhomx ġiem nħalihom naqa' fil-ġenb fil-kantuniera. Darba minnhom fil-għodu kelli Kristina kont sa naħodha nwassalha x-xogħol bi-karozza u għed illum żgur ħamur inqer, sejra nqer ngħaddi hemm Knisja u samur inqer, għad żgur sa nagħmilha. Tant kont konvinta ta' mort fil-garaġġ biex noħorx il-karozza, mort biex noħorx il-karozza, ġejja lura u ninstabat ġifieri forsi xitan sabbatni mal-art u nikser dan is-saba.
Għax kif żammejt mal-għardek xin waqajt, għaw sirda saba. Tista' timmaġina mbagħad mort għandpol għax-xogħol, morna l-isptar x'għandux m'għandix, u dan għaddit. Taf li għamilt sentejn? Biex irġajt, sentejn sħaħ, biex nerġa' inrabbi l-kuraġġ, għalhekk ngħidhom. Għamil ftit kuraġġ u mur malaj ħles minnha, ħajjitantak ix-xita għandek li sabbatni biex m'għamux. Mbagħad, imma mbagħad pattejtilu, tussa m'għandekx ċans wara sentejja tussa rabbejt il-kuraġġ u taf kemm mort niġri hekk daqshekk. Tajjeb, qed jgħiduna daħlet telefonata, ma mi qegħdin nitkellmu? Nsemmilkom. Yes. Għarafni Fader Rej. Iva, għaraftek, għidli. Nsemmilkom Paolo u Marija. Nsemmilkom Paolo. Mela, l-esperienza fuq l-qrar. Jiena, ħanajlek, meta tkun imtaqqa, tkun imtaqqa tassew, vera jkollok l-iktajjen warajk, meta tkun fidnub, mod speċjali fidnub il-mejjel. Imma mbagħad meta mur inqer, ħaġa tal-għaġeb, meta s-saċerdot jgħidilha naħfillek nubidek fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu, xferħitik Ġesu dak il-ħin li ma tistax tispjegah. Il-fer li tik Ġesu ma tistax tispjegah. Jiena ċempilta hawnhekk, issa waslet il-festa tagħna divina jiena qed inxandar minn Armanija fadissa ngħid lin-nies għax vera hija festa vudiri ta' qawwa kbira, vudiri li jinħelsu mill-pwili mill-pina ta' dnubiet, jinħelsu totalment, qed ngħid ħafna nies. L-importanti jagħmlu kuraġġ m'għadux jistgħu jibżgħu biex imorru l-festa u jistaqsu fix-xejn fil-knejjes. Importanti ħafna li jmorru għax il-fer li ħajħossu dak in-nar u l-imħabba ta' Ġesu li ħajtihom ma tistgħux tispjegawha biex ċempilt biex nagħmilhom naqgħu kuraġġ ukoll biex dawk li qegħdin jisimgħuna bħalissa. Jirriflettu ħafna fuq din il-festa li tanti qawwija li verament ħajħossu l-imħabba ta' Ġesu. Il-fer hu l-paċi. Veru, veru. Veramentu. Bħalma jimbidlu ħafna nies meta jesperjaw di l-esperjenza ta' ħnija divina. Nirrakkomanda biex imorru dawn in-nies biex jieħdu din l-esperjenza ta' Ġesu. Nirringrazzjak u l-mulej bjerek li l-ek u l-familja kolla tijak. Ma nistax ma nsemmix il-lum hija s-sitjum. Jew seba jum, qed nitfixkel. Seba, tminja disa, seba jum. U seba jum huwa l-ġurnata fin-novena fejn Ġesu jitkellem fuq dawk li huma għall-qalbu fejn għandu mill-ħnina divina. Tajjeb u nixtieq nħodi l-opportunità għal dawk kollha bħalissa tiġini persuna f'Malta li għamlet ħafna ġid, Maryam Paċ, tajjeb u nies oħrajn li tant ħadmu biex jippromovu u nifhmu eżatt. Din mhix ħaġa ġi devozzjoni, din hija realtà. Ma ninsewx li m'għandix ċans naqogħdu nitkellmu ma dal-millennium bdejnieh bil-Ġwanni Pawlu t-tieni fejn kellu diġà esperjenza qawwija tal-ħnina divina u kien imur kien għadu qiegħed jaħdem, kien għadu ġuvni fejn kien qed imur jitlob f'dik il-kappella f'dak il-kunvent fejn Santa Faustina kellha tgħix ukoll l-aħħar żminijiet ta' ħajjitha f'dak il-kunvent tant fehem eżattament kemm importanti li mal-millennium tajjeb, iwaqqaf il-festa ta' ħnina divina kif xtaq Ġesu il-ħadd ta' wara lejt u jagħmel il-Santa Faustina bħala attisa Faustina. Tajjeb, kummenti? Il-lejl tajjeb, jien il-qrar esperjenzajtu wara eżami siwi tal-kuxjenza. Bħal meta tkun fid-deżert mejja tal-qatra ilma, u mbagħad issib fonti ta' ilma frisk, dejjem ġiri u ma jaqta' qatt. Grazzja kbira. Proset, Paolo? Wara l-qrar, dejjem inħossni tajba, għax inkun ħlist mit-toqol ta' dnub li kien iberre f'moħħi. Oħra? Inħeġġex lin-nies biex imorru jqerru mingħajr ma jħallu żmien għaddej. Iqaf, aħseb, aqbad u mur. Għax jagħtik ħelsien ferħ u paċi kbira li ħadd ma jista' jagħtik li f'Ġesu.
Grazie. Braset. Maria? Mela, nixtieq ngħid esperjenza li kelli fuq hija. Kien traskura li jmur iqer u meta jiena ressaqt quddiem qasis umli u li jifmek, hija għamel kuraġġ u għamel appuntament. Meta ċempiltlu biex insaqsih kif mar, jiena ħassejtu li kien ferħan ħafna bil-mod kif irrispondini, jiena x'ħin smajtu b'dak il-ferħ, ħassejtni tant ferħana. Nsemmilkom Fadirrej Pawlu Marija, il-paċi magħkom. Ma nistax ma nediex kumment, kemm hija ħaġa sabiħ li aħna wkoll inħeġġu b'dik il-mħabba hekk lill-oħrajn, isma' mur qerda xejn tajjeb u forsi hekk taf sa żewġ li jista' dak li jkun jgħinu u taf l-ambjent fejn qiegħed ikun għaddejja adorazzjoni mod speċjali. Nar il-ħadd ma nistax ma nitkellimx aħna ġibna frufur aħna ħankunu naħseb mis-satej u nofs sa nofs il-lejl. Tajjeb, hawnhekk hawn xi ħadd qal li ma fadi ta' seġeraġ daqsxejn. Tajjeb, qudies rar qudies ħajkun imel qrar, iva dik hija ġurnata partikolari fejn Ġesu jitfa' grazzi kbar allura aħna li għandna f'idejna l-qawwa tal-maħfra. Ma jħallu xu għall-aħħar imma xi jekk jien saqlek nofs il-lej. Inti tibda tkun ibes fuq il-lejl ma jab iktar ma jgħaddiż minn iktar lej ma jabbejx. Tajjeb, imma tħallux ifim nisibu rar ovvjament għandkom il-ġimgħa s-sibt tulħat daw it-tliet ijiem qersu lejn iqrar u resqu n-nies b'dik il-konvinzjoni mhux biss isma' ħadd mur tqer u ħadd irġa' tmur tgħix fid-dnub. Wake up calls li inti titbiddel ħajtek u tgħidu isma' Ġesu. U kont ħa ngħid ħaġa oħra forsi m'għidtix, jekk inti m'intix qed issibha diffiċli biex inti tibdel, il-Ġesu jtolbu din, Ġesu. Qed nistenna u nixtieq dak il-moment fejn jiena propju nbiddel. Nixtieq neleb dan id-dnub tidju fija. Tiegħi, tajjeb. Pawlu? Għamil żmien il-bot miqrar. Kienet għaddejja ħaġa kera fuqi minn wara dara u kont inħoss toqolġu rasi. Lajt grazzja u nkixef x'kien għaddej. Mort inqer billi kont qed nitbiet mis-sagramenti u dan it-toqol telaq minnu fih. Proset. Tajjeb, Marija? Mela, il-paċi magħkom. Esperjenzajt paċi u anke emozjoni bħal biki. U kienu d-nubiet li ġorru ċertu toqol magħhom. Jiena kont il-nisnin ma nqer. U meta ħadd dik id-deċiżjoni, ħadd ukoll id-deċiżjoni nkun naf aktar fuq Ġesu u bdejt inħarr lil-Ġesu u naċċetta li Ġesu jħobbni. Fidejk, Pawlu? Il-paċi magħkom, Fadirrej, Marija u Pol. Jien kont ilni mal-qer ftit snin għax bejn COVID u mbagħad kelli tfal żgħar vera traskurajt. Dawn l-aħħar xhur rġajt qbadt immur il-quddies bil-familja wkoll u rġajt bdejt inqer regolari u nitqarben. Il-qrari titina ħafna paċi anka minħabba l-fatt li meta nqer inkun iktar konxja biex kemm jista' jkun ma nerġax nirrepeti l-istess nubiet. Mhux dejjem jirnexxieli, imma kelli kambjament kbir. Ukoll ftit ilu kelli x-xorti li nisma' l-programm tagħkom fejn Fadirrej spjega b'mod tajjeb ħafna kif għandek tqer. U ħaġa tal-iskantament. Issa li sirt nagħmel l-eżami ta' kuxjenza kull darba li nkun ħanqer, dejjem insib nubiet tal-passat li ma nkunx qerrejt. Inħossni libera ħafna u grazzi għal dan. Nista' ngħid li nħossni jinbelħa bil-bidla li din ħaġa ġabet ġo qalbi u ġo dari. Il-kalma u l-paċi fid-dar huma spjegabbli. Anka r-relazzjoni tagħna ma' tfal li huma żgħar inbidlet għall-aħjar. Inkellmuhom b'ħafna iktar kalma u paċenzja. Grazzi tal-ġid kollu li tagħmlu. Jaf lanqas għandkom idea ta' kemm qed tagħmlu ġid kbir u qed bidlu l-ħajja ta' ħafna nies. Kemm laqtitni tal-kumment li il-qrara, il-konsegwenzi tagħha ma' tfal fil-familja. Dik il-paċi. Qed tindunaw ja ħasra kemm Ġesu qed itina iċ-ċavetta ta' kollox.
kemm għandna bżonnek. Nifmu ftit, nifmu. Il-Vanġelu tal-lum kien, Ġesù tajjeb tomdik il-qawwa biex jifmu l-iskrittura. Kemm għandna bżonn nifmu għad din l-iskrittura, din l-iskrittura, ta' m'għandix għalfejn noqogħdu nifmu ħafna affarijiet, din l-esperjenza, din realtà, din il-ħajja vera li Ġesù l-qawwa li jagħti. Ġesù. Marija? Mela, il-paċi ma'kom Padre Marija u Paul. Id-dnub iniktek tkun maqfur fil-ħabs, kull dnub jorbotlok idejk u riġlejk. Padre, jiena mmur inqer regolari għax id-dnub inikkitni u jkolli 700 sena sakemm immur inqer u neħles minnu. Inqaċċat id-dnubiet, imma meta mmur għand is-saċerdoti jaħfir lid-dnubiet il-ferħ li nħoss ma nispjegax. Għax għalkemm immur għand is-saċerdot inkun mort għand Ġesù u jaħfir lilhom lieni bil-ferħ. Għal Ġesù stess jgħidilna, ejjew għandi intom ikoll tinsabu mħabtinhom taqlin u jiena nserraħkom. Inħeġġeġ il-nies b'mod speċjali nhar il-Ħadd fil-festa tal-ħnejna divina biex jersqu għall-qrar għax nhar il-Ħadd mhux biss jinħafulek id-dnubiet imma jinħafru l-pieni ta' dnubiet. Berikna Fadri. U grazzi kbar jinsdu ġifieri qed tifhmuha mhux biss ġifieri għax id-dnub huwa id-dnub iġib il-mard. Id-dnub iġib il-ferda. Id-dnub iġib il-superfja. Għalma smajna dik il-persuna, għatlek il-grazzja ta' iġib il-fer. Il-fer, u laqda. Bil-kontrarju, id-dnub iġib. Tajjeb, kemm għandna bżonn? Għadab dokument l-esperienza personali fatta. Kultant mux bil-penitent biss jiddependi, anka mis-saċerdot. Għanilek għalfej. Għanilek esperienza vera, mux se nsemmi il-parroċċa apposta. Mela, Kristina tiegħek kienet ta' dażajra tal-praċett, kienet famti l-praċett. U kienet ferħana li tkun tixtieq qer. Taf inti tfal iktar ikunu hekk l-ewwel darba ktar fost. Jiena niftakar konna l-Knisja u ħadd wasli biex tibda qudiesa u di tiġġebbidni biex tqer biex tqer tilejja ħadd tlussak u dħal nassa Kristija. U s-saċerdot kien ħieġ għaddis. Kisira. Mux issa, ma ngħidilkomx biex ma tiġux unksirt jiena wkoll kont. Imma niftakar id-differenza. Niftakar f'tiġranet wara, u ma qarrarix, ġifieri vera ma qarrarix. Niftakar f'tiġranet wara dħalna ġol l-istess knisja ġol l-istess sagristija u kien hemm il-kappillan. U ġejna ġol l-istess ċirkostanza għax kellna l-vizzju li mmur daqsxejn tard il-qudiesa dak iż-żmien. Imma rajtu fader, da kappillan. Telaq kollox minn idejh, il-kellu affarijiet il-kalċi u kollox f'idejh kien hexa qaddis. Telaq kollox minn idejh. Għandna qamija u l-Kristina għalejja, għalejja sabiħa ħatir. Dik id-differenza bejn l-attitudni ta' saċerdot u ieħor, dik tagħmel differenza kbira wkoll. Jien naf nies fader, skuża na waqaftek, naf nies li kisirhom saċerdot u ma resqux aktar li l-Knisja. Iva. Aħna bnedmin, u aħna bnedmin veru, aħna bnedmin. Tajjeb. Naħa tal-penitent hija supervja mba kultant li. Għax inti jiena saċerdot kemm il-darba niġi f'din is-sitwazzjoni u naf li xi kultant kemm il-darba jgħidu li fader inti dejjem tard toħroġ. Tajjeb. Ma noħroġ tard. Mhux għax inti jekk. Għax jiena gorili hemmhekk. Inti taqlaħ mbagħad. Il-poplu tagħna li kien qed jistenni. Tajjeb jiġifieri kemm il-darba jkun inqabad. Fil-fatt inqabad ġejmenti anke Pawlu jiġbixin mill-attenzjoni u jgħid l-isma' fader sar il-ħita. Tajjeb, imma dik hija s-sitwazzjoni. Marija, forsi kummentiet iħa? Mela. Erba snin ilu mort niprovan er. Ma stajċ nsib parking imkien. Tlab fil-lanġu kustodju u sib parking mill-ewel. U mort in er da kienar u maħarix l-ura. Dan ħan ilu xismu lanġu kustodju tijaw ta' tajjeb ħajibda jisib l-parking jena. Tħol tela u bdejt paġna ġdida. Pawlu? Namel kuraċ li kullħat biex jaqbdu u jmorru jqerru issa li ġej għal-festa ta' ħnina divina għax ta' sew uħossu li mħabba kbira li jafjati biss Ġesù. Marija, tajjeb? Mela, jena qerrej d-dnub kemm il-darba, pero għadni nħossni mtaqla u qed ta' fetwali ħajti ħafna.
kull saċerdot ħaffir li fisem Ġesu Kristu, pero jien ma nistax naħfer li l-nifsi, għax jiddispjaċuta mens dak id-nub. X'parirtini Fader u fejn tkun ħaniġi nkellmek personali jekk jogħġbok. Ċajta kont ħanejdilha ta'? Kont ħanejdilha naqbad l-istola, inlibisha fuqek u ngħidlek isma' mhux għal xi ħaġa, tajjeb, hekk Ġesu qiegħed jaħfirlek. Inti kbar minn Ġesu, ej jaħfirlilek innifsek. Għandha bżonn tifhem din il-mara. Meta Ġesu jaħfirlek, tajjeb, baxxi rasek. Tajjeb, forsi li għandek bżonn huwa issib saċerdot li jifhemek daqsxejn eżattament x'inhu jiġri. Tajjeb, konsolazzjoni. Fil-fatt naħdu nota tagħha u naraw kif nistgħux hekk nistgħux. Għandha il-gilt fuq anfisha li ma tista'. Iva, iva. Tajjeb, imma dik għandna bżonn ovvjament inkellmu huwa ftit forsi tkun trid ftit iktar ħin biex wieħed jgħinha. Tajjeb. Tista' issib imma naħseb daw il-jiem ħadkun diffiċli biex issib dik is-sitwazzjoni għax inti d-nub inħafirlek, inti għadek maħfirx li l-għin nifsek, importanti li inti tajjeb għafdaħ il-ġesu. Jina wahda li nħobnati, nejti hija inti kbar minn ġesu, mela ġesu qed jaħfirlek. U inti m'intix kapaċi taħfir li l-għin nifsek, jina ma nafx hekk kien dunajtux imma intom tafu li sar miraklu. Le għax, il-seba. Eh, that's good. Kiku sew, palissa, dunġwa għalek. Miskin dunġwa bil Mux il-seba, da? Mux il-seba. Eh, it's good, mela. Tajjeb, tajjeb, naħseb li konna forse l-ħartnejn ma laħi nisimħalum unkun nistaw nikkom. Il-saċerdot u għal-ħjar psikjatra u psikologu, għax jħelsek meħtijiet. Il-saċerdot u għal-orti tar-ruħ. Dan il-qorti jahinsek, għavolja tkun ħati. Mela, Marija? Jina sirtin er kull ġima u bla problema. Importanti li t-erit nubit kolla, li jiddispjaċik minnom, t-prova ma tarġax. Bek tħossok fil-paċa mi jek innifsek u mal-oħrajn. Grazzi Ġesu. U li ringrazzjaw lilkom. Kummenzaj? Ejda, ejda. Għalix meta nitlob jaqbadni biki kbir? Mindin. Mela, jiedu s-saċerdoti l-antiki, s-saċerdoti l-antiki, meta kienu jilbsu l-ilbis, mux bħal minbsu għahna meta jmorru biex jilbqazzu, kienu jilbsu il-maniki. Tajjeb, u hemmhekk għax suppost ma' kull ħaġa li jilbes is-saċerdot għall-qudiesa hemm talba partikolari. U waqt li jilbes dan il-manik qed jitlob biex ikollhom iħossu ikollhom dik il-biki tal-ferħ tad-dnubiet tal-esperjenza. Tajjeb, Sant'Injazzju tal-Ojola jitkellem ukoll anke fuq din il-grazzja li Ġesu jista' jagħti li xuħud fejn fir-relazzjoni tagħhom tat-talb iħossu dik l-emozzjoni u jaqbżilhom id-moħħ. Mhijiex xi biki tal-kukudrilli ma din hija esperjenza ta' dak il-ferħ enormi li jkunu qegħdin iħossu. Hija grazzja speċjali li inti tħoss dak il-ferħ. Tajjeb, u dan il-ferħ jiġi trażmess b'dak il-biki fejn lilek qed titqanqal b'dik l-emozzjoni. U b'dan il-kumment nixtieq veru. Kont ħanejdilkom għatu rigal kbir enormi lilkom ifuskom. Mur-er. Tibżax. Mur-er. U jekk ilek ma t-er, il-rigal ħajkun enormi. Smajtu għom n-nis jitkalmu daw ftit mill-esperienza, aħna wkoll imorru n-erru u aħna wkoll inħossu dan il-ferħ u jiena bħala saċerdot namministra is-sagrament tal-qrar u nħoss dak il-ferħ enormi. Ġieli kemm il-darba, Pawlu Marija jkunu miħaj meta nkun qiegħed, ovvjament mhux fil-moment tal-qrar imma kulma u jaħraqlu ġuħ jinbidlu, veru Pawlu? Xin juħarġu, nejdlek? Juħarġu moti. L-wiċuħ jinbidlu, għalix veru jkunu inħalsu. Ma tisbilek xej, ma tħallas xej, dak il-kuraċ, u taqbad u tmur.
nawguralkom li dil-festa li ħan niċċelebraw tletijiem oħra. Il-ħadd li ġej tkun festa tal-li ħafna ġid, ħafna ferħ, ħafna bidla, deċiżjoni ferma. Ġesu, jiena nabda fik, u għax nabda fik m'inhiex ħanoqgħod naħares lejn id-dnub tiegħi. U lejn il-passat għax qrara tajba. Waqt li jiena niftakar u noħroġ fil-wiċċ id-dnub tiegħi, il-qrara iġġalek tħares li l-qudiem. Bl-għajnejn mhux tiegħek, bl-għajnejn ta' Ġesu kieku tafu kemm aħobna, kemm jaftana. Ilmu lej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Ibn u l-Ispirtu Santu. Amen. Mur wejxu fil-paċi ta' Kristu. Ġesu, jiena nafda fik.